Lejla ġurnata skola bħall-oħrajn wara li nstabet soluzzjoni u mhux se jsir l-ebda strajk mill-għalliema, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-kwistjoni bejn l-istat u l-edukaturi fl-aħħar jiem urid biċ-ċar id-distinzjoni bejn gvern li jaħdem b'umiltà u oppożizzjoni bla ebda kredibilità. F'attività politika fiċ-ċentru Laburista taż-Żejtun, il-Prim Ministru qal li bilan li titjieb is-sitwazzjoni għall-għalliema, għall-ġenituri u fuq kollox għall-istudenti jittama li fil-ġimgħat li ġejjin ikun hemm diskussjonijiet li jħallu l-frott biex mhux biss jintlaħaq ftehim dwar it-tliet abbozzi ta' liġi imma wkoll dwar kwistjonijiet oħra li jista' jkun jaffettwaw lill-edukaturi. Is-saħħa l-kbira li għandu dal-Gvern lajja l-ekonomija, lajja il-finanzi, lajja il-health, lajja l-edukazzjoni, lajja l-ġustizzja, mija l-ebda qasam fejn aħna qegħdin responsabbli. Is-saħħa l-kbira ta' dan il-Gvern hija l-umiltà. Umiltà li kien biżbija li seta' jintlaħaq kompromess u tinstab soluzzjoni f'sitwazzjoni li fi kliem il-Prim Ministru għalmitu kif f'kull settur il-kuntatt kollu li jkun hemm qatt mhu biżżejjed. Dan b'differenza l-attitudni tal-Oppożizzjoni li bħal donna kienet qed tieħu pjaċir bid-disgwit bejn l-għalliema u l-istat. Il-bniedem, l-organizzazzjoni jinkixef dak li qed jaħseb mhux mid-diskorsi li qed jagħmel, imma mill-aġir mir-reazzjoni f'mumenti bħal dawn li kważi tistħajjel anke fid-dikjarazzjoni pubbliċi li saru min-naħa tal-Oppożizzjoni li qegħdin kważi jorku idejhom illi b'xi mod jista' jkun hemm inkwiet jew jista' jkun hemm strajk. Fakkar kif l-Oppożizzjoni ma tistax tkun kredibbli meta titkellem fuq dan is-settur, għax kien dan il-Gvern li tali l-edukaturi dak li gvernijiet preċedenti ċaħħadhom minnu. Ftehim kollettiv li mhux perfett, iżda li jagħti d-dinjità lill-għalliema b'mod tanġibbli. Bl-istess mod, l-Oppożizzjoni mhix kredibbli dwar dak li żvela r-rapport tal-Awditur Ġenerali aktar kmieni din il-ġimgħa li wera kif Gvern Nazzjonalista kien tab xejn l-art fejn imbenna l-Akkwarju Nazzjonali. Fil-waqt li tkellem favur il-proġett, Dr. Muscat innota l-ironija meta l-Gvern ikun attakkat għax jagħmel proġett mal-privat joħroġ sejħa l-offerti u jġiel li l-privat iħallas. Jinsew illi art mill-Prim li tiswa skont l-awditur 15 miljun huma tawa apposta b'xejn u dik hija fejn tidħol il-kredibilità. Il-Prim Ministru temm jgħid li fil-politika mingħajr kredibilità ma tasal imkien.